ta' kuljum Transport Malta tkun għaddejja b'ħidma sabiex tassisti fil-moviment ta' traffiku f'pajjiżna permezz ta' diversi kameras imqasmin fit-toroq u l-junctions ewlenin. L-uffiċjali ta' Transport Malta jkunu qegħdin isegwu mill-qrib l-andament ta' traffiku f'pajjiżna. Is-Sur Norbert Grech minn Transport Malta spjega kif il-komunikazzjoni bejn l-entitajiet kollha hija kruċjali fiż-żamma tal-ordni fit-toroq Maltin. L-għan tagħna huwa li ninformaw ir-road users kemm jista' jkun malajr b'sitwazzjonijiet li niltaqgħu magħhom. Għandna diversi links diretti mal-public transport, mal-pulizija, mal-leża, mal-enforcement tagħna ta' Transport Malta. Sabiex nagħmlu kemm jista' jkun il-ħajja faċli għal dak il-persuna li sejjer għax-xogħol. Minn barra 27 kamera fis-snin li għaddew Transport Malta installat ukoll aktar minn 30 screen mat-toroq ewlenin li huma mqabbda ma' dan iċ-ċentru. Bis-saħħa tagħhom l-awtorità tista' twassal messaġġ lis-sewwieqa u jgħinuhom jippjanaw aħjar il-vjaġġ tagħhom. Huwa importanti wkoll illi il-pubbliku jaqra il-VMSs, l-screens li taraw fit-toroq fejn fihom minn ġewwa Traffic Control Center inwasslu l-messaġġ li l-pubbliku hemm barra li ma toroq ma jgħaddux minnhom. Jekk għandna accident ġewwa triq prinċipali, aħna se ntellgħu avoid dik it-triq. Għall-ewwel darba wkoll din is-sena, Transport Malta nidiet servizz ta' towing b'xejn għal dawk li tiqfilhom il-karozza f'nofs ta' triq fl-aktar ħinijiet traffikużi tal-ġurnata.